sermilkom u nil-għakom għal-program liħor l-MVP Wind. Bħalissa il-Parlament Ewropew jinsabwi għaf għalta il-tassarif. Dwar dak li għadda fil-Parlament Ewropew bi settembru ta' sena l-oħra u l-Ulju li għadda, tkellimna ma l-Europarlamentari Laburista Malti il-Professur Edward Cicluna fuq medda ta' 27 program f'din is-sensiela. Fit-tliġi mart li ġejjin se nkunu qed nagħtu ħarsa lura lejn dawn il-programmi u nisiltu minnhom mis-soqsijiet u tweġibejt li tagħhom il-Professur Edward Cicluna. Forma tal-indikott. Fil-programm tal-lum naraw x'jaħseb il-Professur Edward Cicluna dwar l-ewwel sena tiegħu bħala membru parlamentari Ewropew. Il-Parlament Ewropew din il-ġimgħa aġġorna qalb tajjeb tas-sajf. Għaddiet kważi sena milli ġejt elett bħala membru parlamentari Ewropew. Tagħti ħarsa lura lejn din is-sena, kif tiddeskrivija? Nsellim lek Franz u nsellem it-telespettaturi kollha tal-programm. Sintendi kieku ma kienx xi ħadd li jgħidu tħares lejn il-kalendarju ma temminx li għaddiet sena, ġimgħa waħda wara l-oħra, biex xogħol kollu tgerbeb u ma tirrealizzax. Taret tħarrieħ. Kien xogħol ħafna interessanti, kwalinkwa suġġett fil-Parlament ġie għaw il-potenzjal qawwi, ġifieri dawn huma ftit mill-osservazzjonijiet tiegħi, kuntent ħafna illi il-potenzjal tiegħi stajt nagħtih, il-fatt li jkollok l-assistenza fl-offiċċju tiegħek tgħin ħafna biex tlaħħaq mal-domanda kbira iktar milli wieħed jaħseb. Mhux domanda minn Maltin, imma minn barranin, minn organizzazzjonijiet li jridu jinfluwenzawk, jibatulek il-messaġġi. Veru hija heavy load illi jrid ikollok l-assistenza biex jiffiltraw u jwieġbu u allura tkun tista' tagħti każ sew l-uffiċċju li jkollok f'Malta u sew l-uffiċċju hawnhekk. Però nista' ngħid illi kuntent ħafna biex xogħol li għamilt m'għandix għalfejn għaliex kull ġimgħa kont nagħti rendi kont lilkom. Li qegħdin tarawni u allura m'hemmx għalfejn nirrepetu, però kienet mimlija eventi u okkażjonijiet żbieħ fejn tiltaqa' ma' nies li qegħdin bid-deċiżjonijiet tagħhom jirregolaw jew kellha biex ngħidu hekk jaffettwaw il-politika Ewropea f'kwalinkwa fuq dak li huwa ambjent, dak li huwa finanzi, l-ekonomija, allura ma tistax ma tkunx interessanti u speċjalment meta inti tkun tista' tagħti l-kontribut tiegħek. Naraw ukoll kif jittatta' il-kwistjoni tal-governanza tal-istatistika. Prost fi rigward tal-governanza tal-istatistika hemm riżoluzzjoni tal-Parlament Ewropew li dwar inti tart shadow rapporteur. X'qed titlob din ir-riżoluzzjoni u x'inhu mistenni minnek fil-kariga tagħha? Dewlet ħan nisfhem x'inhu shadow rapporteur. Eżattament. Fil-waqt li kullu rapporti kollu rapporter bħalma jiena kont forza tal-Estonja u kollha tal-Bank Ċentrali biex kull grupp ieħor biex inti tinnegozja miegħu jiffollow jew x'inhu jagħmel u jagħmel l-amendi jappunta rapporter li huwa shadow rapporter isu fid-del tar-rapporter. Ekko, u jiena jgħad shadow rapporter ta' dan rapport riżoluzzjoni importanti ħafna illi inħabba li ġara fil-Greċja fejn pajjiż daħaq bil-qawwi bil-informazzjoni li ta' dwar kemm veru kien id-dejn u d-deficit tiegħu li kienu mhuwiex korrett, anzi kienu ħafna qola u allura ġab kriżi miegħu. Allura issa aħna sa nagħmlu riżoluzzjoni u biha riżultat hekk imbagħad tibdel anke l-liġi biex il-Kummissjoni nagħtuha mandat ġdid. L-Aġenzija tal-Kummissjoni li hija l-żona hija l-Eurostat qed intuha l-poter biex tibgħat tawditja kull figura li hija suspetta. Jridin tmur fil-pajjiż tal-żona euro fil-bidu, speċjalment dawk li qabżu id-deficit għandhom dak li jgħidulu l-excess il-proċedura ta' deficit eċċessiv u jiċċekkjaw, jawditjaw, jaraw huma bl-ispezzjonijiet tagħhom u jiena qiegħed bħalissa fil-fatt suġġerejt ukoll l-amenda fejn qed ngħid li dawn jistgħu jintervistaw lil kulħadd mhux biss in-nies tal-gvern u anke trade unions, organizzazzjonijiet, università biex jaraw li dawn figuri jaqblu jew ma jaqblux. U din xi ħaġa sinifikattiva ħafna u kburi għaliex kienet xi ħaġa li minn dejjem kienet qed tinkwetani. Tant li anke meta ġie
il-Kummissarju Olli Rehn bħala kandidat, kont saqsejtu fuq din il-mistoqsija. U sa fil-fatt il-Kummissjoni qed tissuġġerixxi. Hija kwistjoni ġifieri tal-proverbju il-kelb il-mismut kull ma jaħsbu misħun? Ekko. Le, le, imma ġifieri naħseb li kulħadd kien jobsor il-Eurostat għandha dal-mandat u ma kellix. Għaliex il-gvernijiet ma kienux aċċettaw li jisiru dawn l-auditing, ħankun ċar, da maħniex ngħidu li jindaħlu fil-budget, dik hija xi ħaġa oħra għal quddiem li wieħed irid jiddibatti fuqha, maħniex nidħol fiha. U kif jitratta ċ-ċirkostanza ta' meta Munita tiddajjef jew tissaħħaħ fil-konfront ta' Munita oħra. Fl-ispjegazzjoni tiegħek semmejt ir-rata tal-kambju u dwar kif Munita tiddajjef jew tissaħħaħ fil-konfront ta' Munita oħra. Tista' tkun munita ta' pajjiż individwali bħalma hija l-Istellina semmejt għandu wkoll u tista' tkun munita ta' blokk bħalma huwa l-Ewro. Kif tiskrivi dan kollu? Il-problema ta' meta pajjiżi, grupp ta' pajjiżi jew grupp ta' stati bħalma jiġri fl-Amerika iddeċidew li jkollhom munita waħda, dan qegħdin jgħidu li għalkemm se jibqgħu jikkummerċjaw stat ma' stat mhux talli biss il-munita sa tkun fissa imma sa tkun l-istess. U fl-ekonomija għandna ċertu regoli biex din tirnexxi. Biex tirnexxi li jkollok munita waħda bejn ħafna stati jew ħafna pajjiżi, għax anke l-pajjiżi tal-Ewropa, tista' jdilhom jishom stati tal-Unjoni Ewropea, u mhumiex, ma' pajjiżi. Però biex tirnexxi din munita waħda irid ikollok li il-kapital u n-nies l-ħadiema jiġru minn pajjiż għal ieħor meta fejn isibu xogħol. Ġifieri mhux ikun hemm restrizzjonijiet billi li jaqsmu minn pajjiż għal ieħor, jiġifieri irid ikollok suq wieħed, aħna dejjem qed ngħidu suq wieħed, imma jekk inti għandek lingwi differenti, mhux bħal l-Amerika lingwa waħda, se jkollok problemi. Grek, mhux billi għax l-Ingilterra hemm ix-xogħol għalih se jaqbad u jmur, jew inkella Taljan se jmur l-Iżvezja, għandna problemi. Allura dan konna nafuh, jew laqas minn ħoloq il-żona euro u l-euro magħha kien jafu. U kien jaf li l-ekonomist qed jgħidu l-isma din iċ-ċansis huwa li tfalli l-euro għaliex għandha difetti. Ma tapplikax bħal l-Amerika. Però ma ħasbu għalih billi ħolqu sistema skema li għajdula il-pakkett ta' tkabbir u stabilità. Illi ġiel il-pajjiżi jirrestrinġu il-deficit tagħhom taħt 3%, jżommu djun baxxi, imma jagħmlu ċertu affarijiet li kemm jista' jkun ma jwasslux fil-periklu li s-sistema ta' munita waħda fl-Ewropa mhix kapaċi meta jinqala trabil biex solvija. Din l-iskema, sfortunatament, ġiet traskurata minn jgħid għax ma kienx hemm punishment, jew għal raġuni jew oħra, u li ġara huwa li ġara li ġara. Jiġifieri il-Greċja u bil-mod il-mod Spanja u l-Portugal, eċetera, qed jorqorbu lejn sitwazzjoni li ħadd ma jixtieq li taqsal. U hekk naslu għar-rimedji li s-sistema m'għandix. U b'din irħalsa lura lejn l-ewwel tliet programmi niġu fit-tmiem il-programm tal-lum. Nagħmel appuntament magħkom għal bħallum ġimgħa filwaqt nirringrazzjakom għall-attenzjoni tagħkom. Insermilkom.